50,774 żagħżugħ ta' bejn is-16 u l-24 sena l-huma f'edukazzjoni la jaħdmu u lanqas ma jieħdu xi forma ta' taħriġ. Għal dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt li kien qiegħed jippubblika d-dokument ta' konsultazzjoni rigward il-persuni li jeħtieġu tibdil fl-aċċess mhux biss fl-eżamijiet ma wkoll fl-università. Din is-sena l-Kumitat ta' Sapport għall-Aċċess ta' Persuni b'Diżabilità irċieva kważi triplu f'applikazzjonijiet għall-arranġamenti fl-eżamijiet. Kull waħda minn dawn il-persuni jieħdu 10 sigħat f'assessjar biss biex jaraw jekk għandhom xi dritt għall-arranġamenti fis-sistema tal-Medsek. Għaldaqstant is-servizz psikoloġiku fl-iskejjel qed jaħli ħafna mill-ħin tiegħu biex jerġa' jikkonferma l-kundizzjoni ta' dawk li għandhom bżonn ta' arranġamenti speċjali u mhux biex joffri servizz lill-istudenti nfushom. Din hija realtà inkwetanti għal pajjiżna u dan ir-rapport imħejji minn Josen Girxi li hija koordinatura l-inklużjoni f'pajjiżna huwa xhieda li hemm modi differenti li bihom individwu jista' juri x'jaf. Il-Ministru Evarist Bartolo tkellem dwar ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu minn dan ir-rapport. Is-sigħat kollha li jintużaw biex jerġgħu jiġu eżaminati l-istudenti jekk għandhomx bżonn arranġamenti speċjali jew le fl-eżamijiet huwa ħasra ħela ta' ħin u ħela ta' riżorsi. Rakkomandazzjoni oħra importanti ejja nagħmlu forum differenti ta' eżamijiet. Min kapaċi jitkellem imma mbagħad għandu problema minħabba l-kundizzjoni tiegħu biex jikteb, nagħtuh ċans li jitkellem. Barra minn hekk il-Ministru Bartolo fisser ukoll kif il-karti tal-eżami jistgħu jkunu ta' ċertu kulur u daqs u kif jistgħu jsiru l-eżamijiet bil-kompjuter ukoll. Intant ftit qabel din il-konferenza l-Ministru tal-Edukazzjoni ppreżenta ċertifikati lill-istudenti li jurew l-abiltajiet tagħhom firje ta' fotografija li tagħthom l-opportunità li jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom.